14 vittma f'4 ijiem, 133 każ ġdid pożittiv. L-attivi jibqgħu il fuq minn 2000. Il-fatalitajiet jitilgħu għal 122. 122 familja illi kollha tilfu lil xi ħadd għażiż għalihom minħabba dan il-virus. Iżda l-Prim Ministru ta' pajjiżna donnu qed jalaq għajnieh quddiem dan kollu għax għalih is-sitwazzjoni tibqa' waħda taħt kontroll. Pandemija hija stabbli, rata ta' infezzjonijiet hija stabbli u taħt kontroll. Dikjarazzjoni li ta' kuljum qed toħloq rabja kbira fost dawk kollha qed jagħmlu sagrifiċċji kbar sabiex jissalvagwardjaw is-saħħa tal-poplu Malti wawċi kollu. Dikjarazzjoni li Robert Abela rrepeta t-3 filgħodu fuq it-taraġġ ta' Kassilja fl-istess jum illi fih mietu 5 persuni oħra. Fl-aħħar 4 ijiem kellna b'kollox 14 persuna illi mietu kaġun tal-pandemija. L-aħħar 5 vittmi li ġew ikkonfermati t-3 kienu mara ta' 75 sena, raġel ta' 76 sena, raġel ta' 82 sena, raġel ieħor ta' 83 sena u raġel ta' 88 sena. 2 minnhom mietu fir-residenza The Good Samaritan, f'waqt li kien hemm wieħed mill-vittmi illi miet fl-isptar ta' Għawdex. Fl-aħħar sigħat intant tħabbar illi fiequ 107 persuni oħra. Bit-total ta' dawk illi fiequ minn dan il-virus issa jlaħħaq kważi 7,000 persuna. Mill-każi illi tħabbru 2, 16 kienu persuni illi ħadu l-virus mill-qraba, 5 ħaduh minn fuq il-post tax-xogħol. 3 persuni kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi u persuna ħadet il-virus wara li attendiet attività soċjali. Il-bqija tal-każi aktar minn 50 kienu sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn ħadu il-coronavirus. F'tem ta' 8 xhur minn mindu faqqa dan il-virus f'pajjiżna kienu reġistrati total ta' aktar minn 9,000 każ pożittiv.